Ġifieri inti tara fenomenu modern dell-antagonija li hawn bej is-sessi fil-narrativa prevalenti tal-punent. Mhuwiex modern jisu waqa' mis-sema ġifieri nafda s-seklu jew ta' qabel, imma u hemm storja twila xiex pereżempju n-nisa kellhom jiġġieldu għal ċertu drittijiet, ġifieri, għal ċertu opportunitajiet biex jivvotaw, biex isibu ruhom biex jitħallsu bl-istess mod, ġifieri hemm qisu storja u żvilupp warajha li wassalna hawnhekk. Imma tittara kemm minnu huwa validu, ġifieri morna l-estrem. Jista' jkun li morna l-estrem, ġifieri issa forsi hemm min ovvjament ma jaqbilx miegħi, ma jien forsi nħares lejn viżjoni ta' iktar paċifika jinnaf, iktar ta' kollaborazzjoni, ġifieri jiena nemmen li jekk għandek problema għandha dimensjonijiet differenti, ġifieri veru li bniedem waħdu jista' jsolvija, imma di anka jekk ġifieri għandek żewġ timħuħ tiġi għandek xi ħaġa aħjar, issa jekk għandek moħħ ta' raġel u moħħ ta' mara, mela għandek perspettiva differenti u hemm ħafna problemi fis-soċjetà moderna li il-perspettiva, l-attitudni, l-approach ta' mara ħajkun iktar validu. Ġifieri l-affarijiet li jinteressaw in-nisa huma affarijiet li jtejbu l-komunità, pereżempju, l-edukazzjoni, s-saħħa, il-benessere, l-kwalità tal-ambjent. Issa again aħna tkellimna fuq ir-riskju. Inti jekk għandek opportunità mhux kemm taqbad u toħodha, ġifieri di hija xi ħaġa li l-businesses bil-fors iridu jagħmlu. Ġifieri li tkun naqra kawt jew li tkun kapaċi tara x'inhuma dawk ir-riski u tippjana għalihom. Ġifieri hemm affarijiet li jekk ikollok żewġ perspettivi imma li ġejjin minn qafas differenti, ħażid di jgħidula l-collective intelligence, ġifieri. Ekku. Grazzi tal-li tissegwu l-podcast, grazzi l-daw kollha li diġà qegħdin fuq il-Patreon tagħna mingħajrkom da xogħol ma jistax isir aktar minn hekk jekk inti taħseb li dan kollu li qed nagħmlu b'xi mod valuri huwa siewi f'ħajjitkom, inħeġġiġkom titlu fuq il-Patreon tagħna li huwa patreon.com/johnmallija tagħtu l-kontribut tagħkom min-naħa tagħna aħna nwedukom li se nibqgħu sejrin b'gass mat-tarnak.